Il-numru ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol f'Jannar li għadda naqas f meta mqabbel ma' l-istess xahar tas-sena l-oħra. Dan skont figuri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li konfermaw li l-qatt f'pajjiżna kompla nieżel livelli rekord. Fil-fat dan kien il-25 xar konsekuttiv illi fieħġi reġistrat naqis fil-qat, biex Malta l-Umija t-telet pajis fil-Unjoni Ewropea bil-inqas numru t bla blaxol. L-Ufficio Nazjonali tal-Istatistika innota li t-naqis kim mifrux fuq l-etajiet kolla, irrispettivament minn kem kien il jirreġistraw. jir Dan kien riflessu kol fin numru ta' persuni b'disabilità jirreġistraw għax xogħol bl-ammont jonqos 156 għal total ta' 391. L-akbar tnaqqis kien ir-reġistrat fos dawk li il-om għal-aktar minn sena u fos dawk beta li varja bejn it 30 u l-44 sena. Fil-waqt li l-maġġoranza tal-irġili jir-reġistraw għal-xol eti xol tal-idegni fl industrija l-aktar li n-nisa eti fitxu umma xolijiet klerikali. Bil-numru ta' personi bla xol jonqos għal-4710 il-lum pajizna n-dolin rata ta' għad kemijilat li statistika.